namel li rritu blanku. Kem tamlu muġeb mux dritti għajda, dak disticcello li dak tu xuman. Ħarab mill-artu mi għamaġob xejn, li fdem mux nasru id-deffa fl-idejn. Ireb bħal kif nofs il-Mediterran, imma dak clandestin li mux uman. Dak mux uman. Dak mux uman. Saet joblu modux li kien, jitmitu l-lum naħsdu kem intu jien. Bil-kem jafx laqtu sar bisejjed dan, dak vulnerabli għalek mux uman. L-iskola kunu nuttendu fl-imkien, inġa essenza waxxaqa maż-żmien. Kurdin mafuli kmin irbaħatul, għax dak mux nizansi dak mux uman. Min għalik mux uman, ikkalbes ta' dejjem. Mandu xejn drittijiet u aħjar minnu l-bejjem. Kien hemm min ħassu perfett min għalik, ħaseb li kellu li jtjeqret ġensi, li joħloq razza perfetta kien lan, min mit fil-kampi jitmarax uman. Jitkellem issu minnu biex jieħur, li bil-futur il-ħaddim sar sinjur. Iċ-ċiċri ħallsu jħadmu bin-gan, għax jaħseb dan inqas minnu uman. Dak mux uman. Dak mux uman. Min għalik mux uman, ikkalbes ta' dejjem. Mandu xejn drittijiet u aħjar minnu l-bejjem. Xejn ngħid il-min għalek ma jifutax, lilu tisber u ma tikkalkulax. Kull min ma jaħsibix bħalek baħdan, dak ma jweġġax bħalek dak mhux uman. Issa sibu mera u wif jirrifless, għajjem bil-wiċċ li mhux li fdejha stess. M'għandekx għax tkun miżguri u ferħan, jekk jinbla qalbem żgur m'intix uman. Min għalik mux uman, ikkalbes ta' dejjem. M'għandu xejn drittijiet u aħjar minnu l-bejjem. Isma' ftit x'qiegħed tgħid, klimek stess qed jixlik. Fejn hi l-umanità ta' ġo fik.